Il-pożizzjoni tal-oppożizzjoni kienet ċara sa mill-bidu net. Il-Partit Nazzjonalista iddikjara qbil mal-ħatra tal-Ombudsman iżda mhux nomina l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika għaliex dwar dan tal-aħħar trid issir konsultazzjoni vera. Ikstqar il-Partit Nazzjonalista wara li l-Gvern iddeċida li jaqbad li jressaq mozzjoni dwar il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika mingħajr ma hemm ftehim bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Dan fi kliem il-Partit Nazzjonalista jikkonferma l-arroganza tal-Prim Ministru Robert Abela li jibqa' jipprova jgħaddi romblu minn fuq kulħadd. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-Prim Ministru jlu xhur jagħmilha diffiċli li jkun hemm diskussjonijiet bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra dwar ħatrit importanti bħalma huma dawk tal-Ombudsman u tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, sitwazzjoni li qed twassal biex kwalunkwe każ li jitressaq quddiem il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ma jiġix investigat u ma jkun hemm l-ebda deċiżjoni dwaru. Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista kien esprima wkoll id-diżappunt tiegħu li l-Prim Ministru mhux dispost li jasal fi ftehim dwar persuna biex tinħatar mill-Parlament bħala Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-Oppożizzjoni stess kienet talbet biex titressaq mozzjoni biex Joseph Zamit Mekkien jinħatar Ombudsman fil-waqt li l-Oppożizzjoni appellat biex ikomplu id-diskussjonijiet biex jintlaħaq qbil fuq il-Kummissarju għall-Standards.